It-taqsima tal-kura intensiva tat-trabi magħrufa bħala Neonatal Pediatric Intensive Care Unit jew NPICU tilqa' madwar 400 każ kull sena minn trabi ta' twelid sa tfal ta' 3 snin. Ħafna mill-każi jkunu trabi li twildu qabel żmien li ġieli jkunu jiżnu biss 500 gramma u għalhekk ikollhom bżonn jinżammu f'inkubatur kif spjega l-ispeċjalista ta' trabi Dr. Ryan Farrugia. So hemm ġew għandna dak li ngħidulu nest. So huwa letteralment cushion li ddur mal-baby ħalli l-baby meta jitmattar jaħseb li għadu ġol mami sewa u dik tnaqqas ħafna mill-istress tal-baby u hemm ġugarel żgħir hemm ġew illi l-baby jista' jmissu b'subajh u dan iġib ruħu bħal kurdun tal-mami. Din it-taqsima issa ġiet estiża biex minn 20 sodda se jkollha 27 minn barra li nxtaraw wkoll tamir tal-aħħar teknoloġija. Dr. Farrugia spjega li t-tamir ġdid f'din it-taqsima jinkludi l-inkubatur, il-magna tan-nifs u l-monitor li jissorvelja l-ossiġnu fid-demm u l-qalb fost oħrajn. Għal madankollu li parti kruċjali mill-investiment fit-tamir ma jidirx għax jinsab fis-servizzi li għaddejjin mill-ħitan. Għaw dak ngħidulhom engineering works, sewa ġifiem ħafna pajpijiet u wires moħbijin ġol ħajt li huma estremament importanti li magħhom tista' twaħħal il-magni tal-kura intensiva li jkollha bżonn. Fil-inawgurazzjoni tal-estensjoni, il-Ministru għas-Saħħa Joe Jenabela faħħar li tim ta' tobba infermiera u ibel li qal jaħdmu bla waqfin biex isalvaw ħajjiet fraġli. Din l-estensjoni ħatkun tiffoka tista' tgħid biss fuq it-tfal prematuri, ġifieri din hija neonatal area. Mamra b'teknoloġija tal-aħħar avvanzi, investiment ta' 400,000 euro. Qal li l-in mit-teknoloġija dak li distingwi dan l-ispazju għal filosofija ċentrata madwar il-familja fejn il-ġenituri huma mħeġġa jkunu preżenti u jieħdu sem attiv.